L-4 Liuni u Pantera li nstabu frazzett fin-naxxar nhar l-ewwel tas-sena għadhom fl-istess post sal-lum stess. Dan għax il-gvern m'għandu l-ebda post fejn ipoġġihom. Net News tkellem mill-ġdid ma' Daryl Green, mal-producer tal-programm Vuċi għall-Annimali, u Althea Gallia, il-preżentatriċi ta' dan il-programm. Iż-żewġ persuni li żvelaw din l-aħbar li ħallit bosta rrabjati għal fatt kif dawn l-annimali tħallew abbandonati f'post li mhux xieraq għalihom. Dawn l-annimali għadhom jinżammu fl-istess post bħalissa, nafu li qegħdin jiġu mitmugħajn u għatem is-sorveljanza tal-pulizija, però għad m'għandniex risposta ta' x'ser jsir minnhom jew inkella x'inhuma l-updates dwar is-saħħa tagħhom. L-attivista tal-annimali spjegatilna li kien hemm ħafna nies li ħadu interess biex ikunu jistgħu jgħinu lil dawn l-annimali. Kif dawn l-annimali issa ma ħaqhomx li jmorru f'żu biex in-nies joqogħdu jieħdu r-ritratti magħhom, imma ħaqhom imorru f'ċentru ta' riabilitazzjoni. Kien hemm kuntatt minn Born Free Foundation, hija foundation kbira ħafna internazzjonali li jgħinu ħafna annimali li jkunu fl-istess kondizzjonijiet jew inkella bħal ċirkli li talbu xi informazzjoni li jiena għaddejt lill-awtoritajiet, però għadna qed nistennew risposta bħala informazzjoni kienet is-sess ta' dawn l-annimali kemm għandhom żmien bejn wieħed u ieħor u jekk sarx xi physical assessment. Mill-informazzjoni li għandna dawn l-annimali ħadd ma daħal ħdejhom għadu jiċċekkja eżatt x'għandhom u x'm'għandhomx, imma l-unika check-up li saret huwa viżwalment, jiġifieri kif jidhru dawn l-annimali. Minħat jaw Daryl Green ma stqar li għalkemm qed dispjaċut b'din is-sitwazzjoni mhuwiex sorpriż. Fil-fatt hekk kont ma konniex sorpriżi xejn affattu, inna ngħidu li din ħadd tiġri u probabbilment l-isfortuna li fis-sitwazzjoni preżenti jekk kelli jkun hawn każ ieħor jerġa' jkollna l-istess sitwazzjoni. L-attivist għalilna wkoll li numru ta' NGOs talbu biex issir laqgħa mal-Ministru tal-Annimali biex madwar mejda jiddiskutu l-urġenza ta' din is-sitwazzjoni. Dan għandu jkun imma biss l-ewwel pass. Għaliex ovvjament forsi nitaqgħu madwar mejda u rridu nirrealizzaw li għandna problema kbira u din il-problema trid tiġi indirizzata. Ma jistax kun nibqgħu nitfgħuha taħt it-tapit, nitfgħuha ġewwa l-kexxun u mbagħad meta jinqala xi ħaġa u mbagħad paniku. Aħna konna qed ngħidu li kien hawn problema, ġiet fil-wiċċ u sfortuna li kellhom dawn l-annimali qed jisofru biex ovvjament tiġi fil-wiċċ, imma hemm bżonn li trid tiġi indirizzat. Irid ikun hemm ukoll diskussjoni nazzjonali. Laqgħa se tkun qed issir fit-22 ta' Jannar.